Uħut jgħidulek imma l-Kunsilli bla bajt spiex ta' taqbel il-Kunsilli bla bajt. Tant għandna problema kbira, ma nafx minn fejn ħanibdew. Aħna palissa jekk jien naf ħajsir triq, il-probabilità ħansiru nafu minn fuq il-Facebook tipo lejliet meta ħajsir it-triq jew dak il-ħin. You have to go out of your way and something has to give. U inti għalfej għażilt li tikkandida ruħek bħala indipendenti. Tiġbor iż-żibel kurnu taħat ieħor tnaddaf fil-raħal. U hemm affarijiet li jfunzjonaw tajjeb fil-Kunsilli. Min ħażebux biex ġejt taslim għadhom 22 minutes. Tista' tifhem tfehmni jew tfiem barrani li jiġi Malta kif l-iktar pajjiż żgħir juża l-roti l-inqas. Għalfej il-bnedmin jew ċittadin għandu jinteressaħ. Dak huwa raġuni ieħor għaliex għandna naqsu d-dipendenza tagħna fuq il-karozzi. Il-problema hija waħda kulturali. Imma naqatu lejt ġan faqna 700 miljun fuq it-toroq. Għalfej tagħmel għad il-għażla. To get away from everything, tipo. Get over yourself.